Bħala parti minn pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, l-Fondazzjoni Inspire bdiet tirċievi mal-150,000 euro. Din l-iskema hija mirata sabiex tikkumpensa l-impatt li diversi għaqdiet volontarji qed isofru kawża tal-pandemija. Din hija l-akbar somma f'investiment dirett li qatt sar fis-settur volontarjat. Fi żjara ġewwa l-Fondazzjoni Inspire, is-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima spjega li d-diversi servizzi li toffri din il-Fondazzjoni jagħtu kontribut importanti lis-soċjetà Maltija. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Inspire esprima l-gratitudni tiegħu lejn il-Gvern għal din l-għajnuna. Kenna inizjattivi, numru ta' inizjattivi, komplejna online services meta kellna l-lockdown, kif ukoll nedejna advice line għal ġenituri u numru ta' videos li jistgħu jkomplu jgħinu il-ġenituri f'dawn is-sitwazzjonijiet. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari sostna li l-Gvern se jibqa' jagħmel dak kollu li jista' biex jgħin lil dan is-settur tant tal-qalbu. Bħala Gvern ħanibqgħu kommessi li ngħinu s-settur tal-volontarjat, ħankomplu nixxu s-servizzi mingħand l-istess settur u fuq kollox nagħtu l-għajnuna kollha neċessarja nagħmel referenza għal fond ta' 3 miljun euro illi ngħata lil dan is-settur. Waqt din iż-żjara tniedew ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Volontarjat, premju li jagħti r-rikonoxximent li tant jistħoqilhom il-volontiera. Dan il-premju jiċċelebra speċjalment din is-sena li kienet sena partikolari fejn dan is-settur kellu jaġixxi u jaħdem ħafna iżjed fil-komunità b'tali mod illi allura niċċelebraw lil dawn in-nies, lil dawn l-għaqdiet għas-servizz tagħhom li jagħtu tul is-sena kollha.